Merħba dan il-programm illum News.mt għandu storja waħda. L-istorja ta' baby Emily, tarbija li twildet fl-2014 u li illum hija anġlu fis-sema. Iltqajna ma' omma Annabel li rrakkontatilna t-twelid ta' baby Emily kif għexet ħajjitha u mbagħad il-mewt tagħha. Insegwu flimkien. Bir-raġun bdejna bid-diska ta' Mickey Mouse, Emily kienet iffissata fih. Fejn hu d-daddy? Fejn hu d-daddy, Emily? Id-daddy? Id-daddy? Baby Emily Muscat twildet lil Ryan u Annabel nhar is-16 ta' Wissu 2014. Żgħażagħ li llum għandhom 26 u 25 sena. Annabel Scarpato għandha missiera Taljan u għexet Napli sa 3 snin ilu meta l-imħabba ġabitha hawn Malta u bdiet tgħix il-mellieħa. U mbagħad ġiet Emily l-ewwel neputija tal-familja. Meta Emily twildet, appuntu kellha dik il-daħħa li mhux normali u tarwa fit-tfal li twildu kienet perfetta, kienet nadifa, kienet bajda diġà u niftakar li meta willitta jiena mort ninħasel waħdi għax il-midwife u l-raġel kienu qegħdin hemm jilagħbu magħha u nsewni totalment. Għax diġà kienet tixbdek lejk it-tifla, diġà kellha dik il-ħaġa li kulħadd jiso meta jaraw kulħadd jgħidu lil Lallu kemm happy baby, Lallu għadha titwilet kulħadd jgħidu Lallu kemm happy baby. Drawa Taljana hija li tfal jissemmew għal ġenituri jew nanniet. Minn Emilio missier Annabel ġiet Emilia u mbagħad Emily. U minn dejjem kienet isa adattata li anka minn ġożaqi dejjem konna ngħidula Emily u nilagħbu ma' Emily u kienet tiċċaqla u ngħidula Emily. Minn dejjem kienet minn meta sirna nafu li kienet baby girl, ridnija nsemmija Emily. Sissa kulħadd kuntent għaddew l-ewwel 3 xhur mill-ħajja tal-familja Muscat. Emily normali tieħu l-ħalib ta' omma u l-ħajja bdiet tindara. U mbagħad ġara l-imprevedibbli. Darba niftakar kellha 3 months and a half. Kienet eżatt ġimma wara li għamidnija. Niftakar dakinhar filgħodu ommi telqet lejn l-Italja għax kienu morru lura l-Italja. U ir-raġel kienet siefret l-Ingilterra u fil-għaxija niftakar konna qegħdin niklu hawnhekk id-dar u bdiet isa ma tridx tixrob. Isa tirrifjuta tixrob u għamlet l-lejl kollu u l-ġurnata ta' wara l-istess u ċempilna t-tabib u t-tabib għalna tipu morru l-isptar għax ħadd tiġi dehydrated it-tifla. Meta jemirdu tfal kliem ta' wens lilhom jiġu naturali, kliem li malajr u affjenat lil Annabel għaliex Emily gravat. Kulħadd tox tinkwieta t-tifla issa forsi għandha naqra influenza, nara sore throat, mal-ewwel ħaterġa' tiġi tixrob. Imma l-għada ma kienx hekk, it-tifla kienet ħażina ħafna, ma bdietx iktar isa tirrispondi meta konna ngħidula, bdiet isa tiċċessa li saqaf, ma tiċċaqlax iktar. Morret ħafna allar, sakemm imbagħad niżilni għall-NPICU. U hemmhekk indunajna li t-tifla ma kellix just dehydration jew xi ħaġa influenza, imma l-ġisem f'salt qisu intela'. Emily kellha mitochondrial disease, kundizzjoni ġenetika rari ħafna. Mitochondria huma kompartamenti li sibhom ġo kull ċellola tal-ġisem ħlief fiċ-ċelloli l-ħomor. Emily u familta sabu ruhom l-Ingilterra. F'daqqa waħda sabu ruhom jiddiskutu kemm fadlilha ħajja Emily. U hemmhekk kif wasalna mal-ewwel kienu għallulna li t-tifla għandha metabolic disorder u li mhix ħatoħroġ minnha. Aħna qatt ma ħsibna li t-tifla mhux ħatoħroġ minnha, ma qas ħsibna li t-tifla tipu ħatitla. Imma t-tobba kienu għallulna li forsi laqqas sena għandha t-tifla magħna. Aħna xorta bqajna nittrattawha jisa tifla normali, għax xorta jibqa' titħilna, għax wara ftit imbagħad reġa' bdiet titħa, reġa' bdiet tipprova tiċċaqla, reġa' bdiet tipprova tkellimna, però ma reġax kielet. Emily kellha bżonn NG tube,
Nasogastric intubation huwa proċess mediku li permezz tiegħu jiddaħħal pipe tal-plastik mill-imnieħer li wassal sustanzi fl-istonku. Għasanna ideja fuq aħna dik il-ħaġa li per eżempju, qatt ma taħseb li t-tifla tagħha mhux ħad tiġi tixrob, xi ħaġa li hija l-iktar naturali possibbli. Inti tgħid alright, ma tridx ittieha breastfeeding u ħafna nies jgħidu le ma rridx nintihom breastfeeding, imma m'hemm xi ħaġa isbaħ. U meta mbagħad tarwa li trid tixrob imma ma tistax hija xi ħaġa kera ħafna. L-NG tube sar aċċessorju, dak l-aċċessorju li jżomm lit-tifla ħajja. Bdejt isa tiġi normali, so l-NG tube bdejt isa tiġi aċċessorju tagħha. Ma kienx xi ħaġa li konna bna naraw isa xi ħaġa kera, anzi xi ħaġa sabiħa xi ħaġa tagħha personali. Jiena tallimt ħafna affarijiet, jiena qabel qas kont naf nuża siringas, kont naf xi ġifieri, imma tallimt kif tbiddel NG tube, tallimt kif intija mediċini, tallimt kif intija l-ħalib, affarijiet li qatt ma bsart li ħan nitgħallem żgur. Annabel tgħid li saret infermiera minn lejla l-nar, però li len mill-affarijiet prattiċi kien hemm qalb ta' ommi mweġġa tħabbat. Weġġa kbira għax filli għandek ħafna dreams, filli tiġġielet għax tgħid tiġġielet għal minu tal-latika tgħid ħassir dancer, le ħassir violinista, jew le ħadd il-knisja kuljum. U filli tibda tgħid ma ħatgħix sa sentejn, ħatgħix sa tlieta, ħatara l-proċett, tista' tgħidli mamma għax dik l-iktar ħaġa li mbagħad tibda taħseb nista' naħsilha għax laqqas dik stajt nagħmel għall-bidu. Nista' jkolli hekk il-ferħintija botil. Weġa kbira. Jiena niftakar li ħatta vera bed, ma stajtx nidra għal-bidu. Però mbagħad tagħmel is-saħħa u tgħid mela jiena ħanwarrab naqra, ħannara nara ix għandha bżonn. Annabel tiddeskrivi l-weġġat li kienet tħoss. Mhix faċli tara tfal tal-oħrajn jiġru, tara tfal tal-oħrajn jitkellmu, tibda tara n-nies li weldu miegħek u għandhom it-tfal jmorru child care, jew l-ommijiet jerġgħu jmorru jaħdmu u inti ma tkunx tista'. Għax imbagħad tittagħżel x'ħan nagħmel? Ħanħalli għall-isptar il-ħin kollu. Il-ħajja ma' Emily ma kienx faċli, ma li kien ikollha ftit influenza jew jitlala ftit deni kienet tmur biha l-isptar. Mill-isptar ħafna drabi kienet tiġi lura b'xi tip ta' marda oħra. Minkejja dan kollu l-idea li binta tista' tmut kienet remota f'moħħha. Qabel kon naħseb, kon ngħid ara dik it-tifla mietet, però kienet marida forsi il-familjari kienu lesti għalija. Mhux veru. Għax inti meta jgħidulek ara għandek marda. Iva, tieħu xokk, imma mbagħad jisek tibda tgħix normali, tipprova tissib il-normalità f'ħajja li mhix normali, żgur. Imma tipprova ssib il-normalità, allura tinsa kompletament it-tifla tiegħek ħatmut, tifla tiegħi. Ma taħsibx li ħatmut, inti ħatgħix biex inti ħatipprova tagħmel minn kollox bil-għada ħajkun aħjar minn il-bieraħ, mhux li ħatmut. Le, dik xi ħaġa li ħadd ma jkun lesta għalija u li speċjalment tinsija kompletament. Annabel tgħid li minkejja ċertu problemi fl-iżvilupp Emily ma kellix sintomi gravi, talmet tgħid da u ma. U għamma u missiera kienu jaħsbu li kienet qed tagħmel progress. Minkejja l-biża li kull lejl jaf jinqala xi ħaġa, Annabel tgħid li xorta sabet dak il-ftit biex temmen li mhux vera binta se tmut li miraklu se jsir. U Emily donna kienet tirrispondi għal dan it-twemmin, għaliex minn kull taqliba kienet toħroġ aktar b'saħħitha. Iżda fil-miriet li għadda, Emily bdiet bagħti biex tieħu nnifs. Ġrew biha l-isptar. U jiena ma rrealizzajtx it-tifla tiegħi possibbli kienet tad-dar, vera, isa nnifs bdiet tieħdu iktar maġel, ma taħsibx li ħajjiġru hekk l-affarijiet, bilkemm ħatalhom fit-television jew tgħid tara hekk jiġru l-affarijiet, ma tirrealizzax fit-tifla tiegħek. Ħadu ili u l-ar ħaġa l-lom hija meta jaħdu ilek u
jipprovaw jagħmlu li jistgħu biex jgħinuha, ma fl-istess ħin qegħdin imisswa kullimkien, tubi kullimkien, tingiż kullimkien, tbenġil kullimkien, inti tgħid imma t-tifla tiegħi mhux aħjar ħaniġborha u nħodha miegħi d-dar, imma ma tkunx tista'. U bilkemm kienet gravi, f'lejl wieħed reġa' ġiet normali. L-għada lill-Emily batu għad-dar u deret mhux ħażin, imma kienet tama falza. Imma kienet just like kienet jisu l-bidu ta' dik għax imbagħad it-tieni darba ma reġgħetx ħarġet. Emily minn dakinhar tal-miliet daħalni għax 3 darbiet l-isptar għax jiena kelli naqra jisu sixth sense, kull darba li konna rwa naqra jisa mhux qiegħda titħaq. Kon niġri l-isptar niftakar u nmur fil-pediatric daycare u ngħidilhem ċemplu li t-tabib issa, għax mhix normali t-tifla. Waqt li Annabel kienet qiegħda l-isptar b'Emily t-tifla ta' attakk ikraħ bin-nifs. Huma rjanimawha, ntubawha. Imma mbagħad it-tabib l-għada niftakar għalli t-tifla mhux ħalaw. Għax it-tifla mhux ħatoħroġ minnha dit-darba. U xorta, tgħid mhux veru, mhux ħatmut it-tifla tiegħi. Għetlu, niftakar daw klim, għetlu inti tisaqsini biex noqtola, biex nitfil magna. Il-tabib għalli le mux hekk għet insaqsik jena. Għet insaqsik tittaruwa dbati, jew tittaruwa happy. Mbatik diffiċli, għax xħatażel. ħatħallija tmur, ħazzomma mija kek. Ma kienieċ faċli, niftakar ir-raġel qed ma rajtu jibki imma dakinhar għalli jien ma ħsibx li ħatitla' hekk ċumbu li f'sekonda ħajjiġri kollox imma li ħajġib il-mod bil-mod. U nhar il-ħadd kien il-ħadd u tajnija l-griżma tal-isqof u deċidejna li aħna ħanistubawha u nħallu lilha tagħmel il-choice. Nħallu lilha tiddeċidi jekk titibqa' magħna jew jekk titmur. Li tħalli għażla bejn ħajja u mewt f'idejn tifla ta' 1.5 sena u ħsieb li aktar ma taħseb fih, aktar jafaslek qalbek. Imma Emily, temmen Annabel, kienet taf xi trid. L-omm għaddiet sigħat tara li l-binta tmut. U fil-fatt meta stubajnija hi kienet reġa' ġiet normali. U it-tabib dak il-ħin baqa' jisu mela t-tifla xi didit. Għamlet 7 sigħat tieħu nnifs normali t-tifla u labet u dakħet u rat il-kulħadd u ħallejnihom jidħlu l-kulħadd ġel-kamra biex jarawha hekk tilab. Imma mbagħad fl-aħħar kif ħareġ l-aħħar persuna niftakar isa ridet tażel kif ħaditla. Tgħid imma tifla żgħira ta' 1.5 sena. Iva, 1.5 sena kellha 1.5 sena imma għażlet kollox waħqi. Kif tela l-aħħar persuna minn ġol-kamra kienu s-7 u mbagħad reġa' bdiet bin-nifs. U bil-mod in-nifs dejjem inaqqas. U nista' ngħidlek li dawk kienu l-art 12 siegħa ta' ħajti. Għax persuna li qiegħda tmut hija kera biex tara. Imma baby, it's too much. Jiena għedtila t-tabiba, għedtila tija xi ħaġa ħatitla malajr. Għedtlu r-raġel ħanifgaħħa bidejja. Għax ma flax narruwa, ma tabiba għaltilna titla kif triti. Mbagħad immaġina mis-7 ta' filgħaxija sa filgħodu. Fil-5 ta' filgħodu jiena ma flax iżjed. Tarruha hemm titla u ma tista' tagħmel xejn. Ma tistax tgħinha kif ħatgħinha. Kif tista' tispjegala li jiena ma nistax ngħinha? Immaġina inti meta tkun ma tiflax, tkun trid il-mammi biex tgħidilha mammi tieni xi ħaġa ħanħossni aħjar, imma jien ma nistax ngħinha. Emily għażlet meta tħalli din id-dinja nhar id-9 ta' Frar 2016. Sakemm ma daħal kulħadd ġol-kamra biex jgħidilha baj ma tilqitx. Kienu is-seba' u ġiet in-nanna l-aħħar nanna għax għaddiet id-dar biex iġib li l-aħħar affarijiet. Kif ġieti bis-seta' għaltilha baby go.
jiena dak il-ħin kont għadni kif mort ħdejja biex nintija kiss. U telqet. U kieku taf kemm kienet sabiħa. Jisaltilna, mami, isseta nistrieħ. Kera, imma is the true, ħaslet telqet fil-karnival u tgħidli imma xi ġifieri telqet hi kienet brikkuna, kemm kienet baby girl, kienet happy baby, ma setax titlaq fin-normalità. Wara l-mewt għal Annabel waqaf kollox anke l-ħsieb. Il-ħin jidher wieqef anke fil-flat fejn joqdu Annabel u Ryan, Mr. Emily. Il-ġugarelli ta' Emily għadhom kullimkien. Annabel saħansitra tgħidilna li xi affarijiet ma taħsilhomx għaliex għandhom ir-riħa tagħha. Il-kxaxen bil-ħwejjeġ tagħha. Kollox minn barra Emily. Ma stajtx naħseb iktar. Ma stajtx naħseb fuq funeral, ma stajtx naħseb fuq il-fjuri, ma stajtx naħseb fuq il-qabar, ma stajtx naħseb fuq it-tebut, ma stajtx naħseb dak l-affarijiet. Imma missiera kien hemm jisek qed tgħid ġebla fejn tpoġġi tisserraħ naqra. Annabel temmen li Emily issa qiegħda f'post fejn tista' tilab, ħaġa li qatt m'għamlet b'kumdità f'din id-dinja. Xtaqet tgħid kelma ta' grazzi lill-infermiera fl-Isptar Mater Dei, lil Dr. Ryan Farrugia u Dr. Paul Soller li kienu magħhom pass pass. Flimkien mal-familja li f'mumenti bħal dawn minkejja li n-nanniet kienu jgħixu l-Italja sabet laqda u qasmet id-distanzi. Annabel għandha appell għal koppji li qed jaħsbu għat-tfal. Għal dawk in-nies li deċidu ikollhom tfal, jiena kieku l-advice tiegħi huwa qabel u mhux xi ħaġa li jiġifieri tibżgħu minnha, just look naqra at the background, jekk hemm xi marda, jekk hemm xi ħaġa, għax għandkom kull dritt tkunu tafu f'xiex intkom sejrin. Appell ieħor imqanqal għall-ġenituri dwar uliedhom. Gawdu hemm kemm tistgħu. Ilagħbu magħhom kemm tistgħu. Sibu ġurnata fil-ġimgħa fejn tgħaddu l-ħin magħhom għax dawn il-mart ma jdoqx il-lampina bil tiġi fil-ħajja tagħna, taqbad u tidħol mingħajr ma tkun taf u mbagħad tibda tgħid imma kieku it's too late issa. Ġifieri tgħodux tajtu magħhom għal xejn, imma provaw għinuhom kemm tistgħu, għaddu l-ħin kemm tistgħu magħhom. Annabel tixtieq li l-mewt ta' Emily ma tkunx għal xejn. Magħna esprimit ix-xewqa li persuni b'diżabilità jew mart kroniku li ma jittieħedx speċjalment tfal ikun jista' jkollhom sezzjoni għalihom fl-isptar sabiex meta jattendu għal check-up jew affarijiet ta' proċedura ma jittieħdux minn mart ieħor fl-istat vulnerabbli tagħhom. Dawk in-nies li tilfu tfal jien ngħidilhem issa naf x'jiġifieri, naf x'vojt, imma provaw li l-mewt ta' tfal taħkem ma jkunx għal xejn. Storja li tħallik bla kliem u li tibqa' f'qalbek bħalma żgur se tibqa' f'qalb il-kamra tal-aħbarijiet tagħna. Grazzi tal-li għal darb'oħra lejlu ġobkom isseguna nfakrukom li dan il-programm tistgħu issibuh fuq iċ-channel tagħna fuq YouTube. Nfakkarkom ukoll li għandna paġna fuq Facebook. Nawguralkom il-kumplament tal-lejl it-tajjeb.